Kemm għaddejna minn triqat li kienu ftit imdalma, xorta irnexxilna nsibu tarf. Iffaċċjajna irwiefen kbar, dejjem bqajna sodi. Wara il-maltemp hemm sema ċar. Se naslu żgur, għandna mixja twila ma naqtawx qalbna. Kuraġġ ta' żur, lesti niffaċċjaw kull sfida. Se naslu żgur, għaliex nafu fejn sejrin qegħdin fil-ħin. Se naslu żgur. Nitkellmu l-fatti mhux lob il-kliem, id-direzzjoni ċara. Infittxu dejjem it-triq tal-onestà. Irridu nnuru serjetà fil-wedit li nagħmlu. L-arma tagħna jmiss il-verità. Se naslu żgur, għandna mixja twila ma naqtawx qalbna. Kuraġġ ta' żur, lesti niffaċċjaw kull sfida. Se naslu żgur, għaliex nafu fejn sejrin qegħdin fil-ħin. Il-prinċipji tagħna mhux għall-beħ dan qatt ma jkun, għax dawk huma l-pedamenti tal-ġejjien. Se naslu żgur, għandna mixja twila ma naqtawx qalbna. Kuraġġ ta' żur, lesti niffaċċjaw kull sfida. Se naslu żgur, għaliex nafu fejn sejrin qegħdin fil-ħin. Se naslu żgur. Grazzi!